young, full of potential. A simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. العود والطيبة نلقاكم القديسة اليوم ممشية من الإسقف جوزيف غاليا كرمي. L-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Qegħdin niċċelebraw illum it-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija tad-Doluri. Hija tifkira li aħna f'Malta nagħmlu il-ġimgħa ta' qabel il-ġimgħa Mqazza, imma fil-Knisja mad-dinja kollha issir propju llum. U għalhekk illum niftakru f'Marija illi tant batiet, speċjalment meta kien ħdejn is-salib, kif se naraw ukoll fil-kelma ta' Alla, u fl-istess waqt fiha naraw ukoll li tbatija ta' tant nies illum li qegħdin ibatu u li minna jitolbu kompassjoni, imħabba u għajnuna. Se naħsbu wkoll f'din il-qudiem mod partikolari fil-nies li għandhom sfidi ta' saħħa mentali. Għandna preżenti wkoll illum f'din il-quddiesa li se jaqra talbiet il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali, Dr. Denis Vella Baldacchino, ingrazzjat il-preżenza tiegħu hawnhekk. U il-preżenza tiegħu tfisser ukoll li rridu nagħtu din l-importanza lil dawn in-nies u noffru dejjem appoġġ, sapport imħabba sħiħ. Biex nistgħu niċċelebraw din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom l-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla meta ibnek intrefa fuq is-salib intrid li ommu tiqaf f'dejhu tbati miegħu. Għati li Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġi Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu semm ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra lill-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-ard, Kristu offra talbu suppliki bleħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Fit-tieba tiegħek mulej salvani, flimkien, fit-tieba tiegħek mulej salvani. Fik mulej jinnisken, ma jkolli qatt għax nirex, fil-ġustizzja tiegħek salvani, għatini widen u fittex eħlisni,
flimkien fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Inti l-blata u l-fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassalni, flimkien fit-tieba tiegħek mulej salvani. Oħroġni mix-xibka l-ħbew għalija, għax inti l-qawwa tiegħi. Fidejk jinnerħi ruħi, inti ħlisni mulej Alla tas-sewwa, flimkien fit-tieba tiegħek mulej salvani. Imma jien fik nittama mulej jien ngħidlek Alla tiegħi int, fidejk xortija, eħlisni minit l-dewwa, minit dawk li jaħduha kontrija, flimkien fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej, li inti irfajt għal min jibża minnek, li jint ħejjejt għal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha, flimkien fit-tieba tiegħek mulej salvani. Ħini għal-Verġini Mqazza Marija, għastħajjil tal-glorja tal-martirju, li ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lema l-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb jafdeha, qal lill-ommu mara hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm hija taswit il-qalb xena fejn tara lill-om jew missier xi ħadd mill-ġenituri illi qed jibku il-uliedhom il għaliex ikunu tilfuhom. Aħna bħalissa meta naraw anki xeni mill-gwerra jew minn konflitti, pereżempju bħal dawk l-ostaġġi li hemm qegħdin miżmumin Gaza mill-familji tagħhom. Pereżempju n-nies ta' Gaza, it-tfal, tant tfal li spiċċaw mejta jew midruba, ma meta tara jew missier illi għandhom xi ħadd minn uliedhom mejjed, hija xena tassew taqsim il-qalb. U dak hu illi naraw propju hawnhekk fl-Evanġelju. Fl-Evanġelju naraw propju fl-aħħar mument qabel Ġesu miet. Immanna lil Marija ħdejn is-salib qed tbati miegħu. Aħna niċċelebraw propju il-festa tal-Madonna tad-Duluri bil-kbir f'Malta u naraw il-Marija wkoll kultant fi ġbijat qed iżomm lil bina Ġesu mejjed. X'tallimna Marija hemmhekk meti qiegħda ħdejn is-salib ta' Ġesu? Hemmhekk qiegħda tħobbu sal-aħħar, ħajjitha kollha mimlija mħabba leħ u baqgħet miegħu sa mument l-iktar diffiċli. Hemmhekk dejn is-salib. Hija preżenza ta' solidarjetà, preżenza ta' faraġġ, ta' sapport għal Ġesu illi qed imut u fl-istess waqt preżenza ta' tama. Il għaliex Marija taħt is-salib mhix biss l-om li qiegħda dbati ħafna, imma wkoll l-om li sinjal ta' tama. U t-tama hi li dak mhuwiex l-aħħar mument imma li Ġesu se jqum għal ħajja ġdida kif fil-fatt tagħmel u għalhekk hemmhekk naraw il-Marija propju bħala sinjal ta' tama. X'tgħidilna lilna din it-tifkira li qed nagħmlu llum?
L-ewwel nett tfakkarna li aħna għandna dillhom. Bħalma smajna hawnhekk fl-Evanġelju Ġesu tajilna bħala omna. U bħalma tant kienet tħobb lilu, hekk tħobb ukoll lilna. U lilna takkumpanjana fil-mumenti kollha ta' ħajjitna, ma speċjalment fil-mumenti l-iktar diffiċli, fil-mumenti meta isna naraw dlam biss, inkunu isna mafġi mit-toqol tal-ħajja. Kemm importanti li aħna niftakru li għandna dillhom li qed takkumpanjana u tatina il-faraġ u t-tama u tatina l-qawwa li għandna bżonn. U fl-istess waqt tgħinna Marija biex aħna bħala inkunu ta' sapport, ta' faraġ, ta' għajnuna għal dawk li għaddejjin minn tbatija. Kemm nies illum li jinsabu waħedhom, li qegħdin ibatu waħedhom, li qegħdin ibatu huma jew inkella minħabba it-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom. Kemm nies ukoll illi f'mumenti tal-ħajja jaraw biż-żlam. Huwa importanti li aħna inkunu għalihom ta' appoġġ, ta' sapport, ta' għajnuna biex ħadd ma jbati waħdu jew tbati waħedha. Anzi biex isibu l-għajnuna li hemm bżonn. Illum qegħdin nagħtu enfasi b'mod partikolari għal dawk il-persuni li għandhom sfidi ta' saħħa mentali. U għalhekk li għaddu ħafna drabi wkoll minn tbatija u għandhom bżonn l-għajnuna. U tajjeb illi anki jiftakru li teżisti din l-għajnuna. Hemm nies, hemm diversi anki nies professjonali li lesti li jagħtuhom din l-għajnuna. U għalhekk speċjalment dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli appellu lilhom biex ma jaqtawx qalbhom, biex ma jħallux ilhom infushom jitafġu taħt il-pis tal-ħajja, ma jfittxu l-għajnuna li għandhom bżonn, għax hemm min lest li jgħinhom u jrid li jgħinhom. U minna il-koll kemm importanti li aħna bi kliemna inkunu bħal Marija, jiġifieri kelma ta' faraġ, sensittivi għal dawn in-nies li qegħdin ibatu. Lesti illi nofrulhom l-għajnuna biex jimxu l-qoddim, mhux biex ikomplu jitafġu. U għalhekk qatt bi kliemna ma nweġġaw lin-nies bħalma kultant jiġri sfortunatament fuq il-midja soċjali u bi kliem illi iġib biss u ġieħu tbatija. Din hija il-kelma li tatina llum il-messaġġ importanti Marija aħna u narawha edbati ma' bina ma fl-istess waqt tkun għalih ta' faraġ, ta' mħabba, ta' solidarjetà u ta' tama. Ejju nitolbu llum biex aħna inkunu dejjem bħala ta' għajnuna, ta' sapport għal dawk li qegħdin ibatu. U speċjalment niftakru llum fil-persuni li qegħdin ibatu minħabba s-saħħa mentali, għandhom sfidi fis-saħħa mentali biex ifittxu jsibu l-għajnuna li jeħtieġu. Minna l-koll dejjem kompassjoni, imħabba, sapport u kull appoġġ li jeħtieġu. Issa se nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla, nagħmlu dan fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Mulej, nitolbuk għal dawk kollha li ġarbu t-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom. Kun inti d-dawl li jkeċċi d-dlamijiet ta' ħajjitna u jwassalna biex narfu li fik biss nistgħu insibu l-wens u l-faraġġ tagħna f'kwalunkwe mument ta' ħajjitna. Ejja nitolbuk għal dawk kollha li ġarbu t-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom. Kun inti d-dawl li jkeċċi d-dlamijiet ta' ħajjitna u jwassalna biex narfu li fik biss nistgħu insibu l-wens u l-faraġġ tagħna
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, ejna biex bil-kliem u bl-inġiba tagħna nixbħu dejjem iżjed lil Marija u nkunu xhieda ġenwini tal-imħabba u l-ħniena ta' Alla ma' dawk kollha, tfal, adolescenti, adulti u anzjani li nitaqgħu magħhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, għallimna nkunu iżjed miftuħa għal bżonnijiet tal-oħrajn u noħolqu ambjenti fejn dawn kollha li jinsabu mtaqlin u mweġġajn jistgħu jħossuhom milquwajn u jsibu l-kompassjoni u l-wenz li kollhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, nitolbu għal dawk kollha li jaħdmu fl-oqsma tas-saħħa mentali u kwalunkwe mart ieħor, fil-kura tal-anzjani, f'setturi soċjali oħrajn, speċjalment ma' dawk l-aktar vulnerabbli. Sabiex f'dawk li jservu u jaqdu huma jaraw dejjem lilek u f'xogħolhom u għemilhom jagħtu xhieda li aħna l-koll uliedek u li inti ma tonqosna qatt. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, għat il-mistriħ ta' dejjem lil dawk kollha li telqu qabilna, speċjalment dawk li mietu f'xi fatalità. U għejna biex aħna nafdaw fil-ħniena u l-imħabba infinita tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna nitolbuk biex tilqa' dawn it-talbiet li aħna qegħdin irresqu quddiemek u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għat-tifħir ta' ismek u għall-ħanin il-qattalpu l-offerta li qegħdin nagħmlulek ġie il-Verġni Mqazza Marija li x'ħin kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu fi ħniena kbira tiegħek tajtilna bħala l-aktar twajba tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Unfaħruk, inberkuk, unxandru l-kobor tiegħek bit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet libel il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bie faħru l-kobor tiegħek l-anġli iemuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet ma' s-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-snowwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli ta' snowwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' snowwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat-il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat-il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom huwa l-bledmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takkar mulej fil-Knisa tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek b'nam ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo, Malla Marija, ma' San Ġosep, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisa tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramenti tal-fidwa ta' dejjem, biċ-ċokontana nitolbuk biex aħna niftakru fin-niket tal-Verġin Qazza Marija, intemmu fina l-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-batijiet ta' Kristu, li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missir, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ħlesenna waqaf magħna, glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħelisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw l-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbel l-Sitna Marija u għallilha li kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgħid fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum, għafirna d-dobietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u l-addaħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw fit-tieni misterju minn tal-fer, meta Sittna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalni fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tal-fer, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem.
Missirna li inti fis-semawiti ta' desismeti ġisaltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. ħobsna kull-jum matina l-lum, maħfirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa tijalina, u la daħani fi t-ġrib iżda l-islam id-deni jammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana, dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrin ladnu bitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-fer, meta Sitna Marija u San Giuseppe prezentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-semawiti ta' desismeti ġisaltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kull-jum matina l-lum, maħfirna d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tijalina u la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-malejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj ġisu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għaliki jisma t-talb tagħna, dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-dubitna, aħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sitta Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u war 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missirna li inti fis-semawiti taqdes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħani fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-dubitna, aħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Li l-ek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek u tal-ħnina. Orina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O Ħanina, o Pija, o Ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-semawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħani fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malejmijek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-ħutna l-mejtin fil-purgatorju, għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina.
Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om il-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, parax tal-migranti, itlob għalina, parax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana ta' Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, illi ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost l-tajja tas-sema, itfa l-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija sabet il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-faraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Pawl Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beato Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.